Il-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech ma jafx jekk hux se jżomm il-power station tal-gass jekk ikun fil-gvern. Ekstqarret il-kandidata tal-Partit Nazzjonalista Rebecca Cilja li staqsejniha jekk fl-opinjoni tagħha il-Partit Nazzjonalista għandux jibqa' juża l-power station li taħdem bil-gass illi tant illu jikkritika. Madankollu evidentament mifxula u wara li kellha bżonn ftit ħin biex taħseb x'ser tajt, hija qalet biss li l-Partit Nazzjonalista ma daħalx f'dak id-dettall. Illum anke waqt din il-konferenza komplejtu tattakkaw il-power station tal-Electrogas. Allura jekk il-Partit Nazzjonalista jkun fil-gvern, fl-opinjoni tiegħek għandu jieqaf juża din il-power station tal-gass? Rebecca? Fidi. Mela, aħna qed ngħidu li ikonna source li huwa l-irħas. Ma għadniex li ħanwaqfu l-power station jew ma tħannix f'dak id-dettall. Wara li l-ġimgħa li għaddiet fil-programm Extra dera l-kollox evidenti li deputat Ryan Kallus u l-Partit Nazzjonalista jrid iżid il-kontijiet tan-negozji u jipperikola x-xogħol ta' tant familji, issa prova jiġbor ġieħu. Minflok qal li l-Partit Laburista qed iġib skuża u jitkellem biss għal negozji kbar u jinsa negozji iżgħar. Prova jġibdi l-iskuża biex jipprova jwaqqaċ ċajti proposta tagħna u semma biss il-kumpaniji il-kbar. Iżda f'konferenza li fija il-Gvern ħabbar l-investiment ta' 170 miljun euro fit-tieni interconnector, il-Ministru Mirjam Dalli għal darb'oħra nnotat kif hemm negozji li huma meqjusa żgħar u li wkoll ser ikunu qed jintlaqtu b'mod ħażin ħafna b'dak li qed iwiegħed il-Partit Nazzjonalista. Meta qed isemmi businesses żgħar tajjeb ngħidu li tipikament jekk għandek business żgħar li jikkonsma 200 unit il-ġurnata dawn ikunu businesses janik li jkunu qegħdin iħallsu bejn wieħed u ieħor minn 800 għal 1200 euro fix-xahar. U dawn jinkludu SMEs żgħar, bħal huwa pereżempju ħanut tal-laħam, bħal huwa pereżempju confectionery, bħal huwa pereżempju workshop ta' mastru daxxa, restorant żgħir, etc. Bil-proposta li kienet jagħmel il-Partit Nazzjonalista, dawn in-nies ser jispiċċaw biex ikunu qegħdin isofru minn żieda ta' 7.5% fil-kost tal-peak unit tagħhom.